Persuna li jibati bil-kondizzjoni tal-lupus u li qed jgħix f'van. Single mother torqod mal-4 tfal tagħha fuq sodda xkejkna. Mara tħossa li qatet qalba mill-ħajja minħabba li ilha żmien tgħix fid-djar għall-persuni bla saqaf fuq rashom. Dawn huma biss ftit mill-każijiet li ġibet l-attenzjoni dwarhom il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar akkomodazzjoni soċjali, il-ġlieda kontra l-faqar, is-solitudni u l-esklużjoni soċjali Ivan Bartolo. Meta din il-ġimgħa fil-Parlament tefa' dawl fuq dawn ir-realtajiet. Ivan Bartolo ppreżenta fil-Parlament ittri li rċieva mingħand nies li jixtiequ jkollhom il-bażiku, saqaf fuq rashom, xi ħaġa li m'għandhomx. Waħda mill-ittri tajt l-individwu qed iħoss li f'pajjiżna jeżisti biss għax hawn il-wisa. Ilni ngħix ġovan għal 7 xhur, inbagħti minn bipolar, depressjoni u lupus. Tista' timmaġina kif inħossni mingħajr saqaf fuq rasi, jikteb dan ir-raġel f'din l-ittra. Ittra oħra mingħand persuna differenti titratta każ fejn mara li kienet f'Monte Carmeli ilha tistenna post tal-housing għal diversi snin u spiċċat tgħix flimkien ma' sebulida f'post brieħa ta' dranaġġ u biż-żebba tas-saqaf nieżla fuq rashom il-ħin kollu. Hija kitbet b'mod dirett ħafna għaliex għandi numilja daqshekk ruħi f'pajjiż fejn fuq it-televiżjoni tingħata l-impressjoni li kulħadd qed javvanza barra jien. Ħafna mill-ittri juru dispjaċir li għalkemm ilhom snin twal jitolbu għal saqaf fuq rashom dawn baqgħu b'xejn. Mara li tgħix flimkien mal-ġenituri tagħha stqarret li talbet ħafna anke mingħand nies li huma fil-poter iżda ħadd ma ta' każ. Minħabba l-prezzijiet esaġerati tal-kera ma naffordjax nikri komplit tgħid l-ittra. F'ittra oħra mara li għamlet fulita tgħix f'home u li btilfet lil binta ta' xar xhur stqarret kif saret tiddejjaq tara jisbaħ jum ġdid għaliex fejn toqgħod fadlilha biex xarejn u mbagħad tispiċċa mingħajr saqaf fuq rasha. Komplit tajt kif idħul li taqla mix-xogħol u mis-sussidju tal-gvern mhumiex biżżejjed u ma tixtieqx li tgħaddi lil bina minn dak li għadditi.